L-għodwa tajba. Illum il-ħamis, l-erba għadna l-lum. Illum l-erba 3 ta' Ġunju jieni Mifsud, Direttur Ġenerali, Segretarju Edukazzjoni Kattolika, nilqakom magħna għal din ix-xandira li fiha ser inkun qegħdin nagħmlu reġistrazzjonijiet ta' tfal subien Kinder 2 akkalari tas-sena d-dieħla. Kif nagħmlu dejjem qabel ma nintroduċi anke il-notar li qed ma' ġenbi, ħanibdew b'riflessjoni u talba għal ġurnata. Sem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Kif nafu dawk fostna speċjalment li imrawma fil-fidi kattolika, il-reliġjon tagħna tiċċelebra ta' spiss ħafna martri. U forsi xi kultant aħna nimmaġinaw il-martri f'xeni daqsxejn makabri u violenti ħafna li jista' jkun il-każ fil-fatt li kienu u li għadhom. Iżda mbagħad hemm diversi forom oħra ta' martirji illi l-kol kemm aħna naħseb ngħixu f'ħajjitna b'modi differenti u li importanti li nifhmu li hija parti minn ħajja jekk aħna nixtiequ ngħixu ħajja li tkun sewwa, li tkun mimlija valur u mimlija prinċipji. Għalhekk nitolbu l-Alla illi jtina l-kuraġġ dejjem meħtieġ biex kemm jista' jkun ikonna id-den l-għaqal u s-saħħa neċessarja biex inservu anka ta' martri meta meħtieġ fil-waqt li ntolbu l-bambin ibedna minn ċertu tbatijiet żejda meta dak huwa possibbli. Meta le illi nkunu irġielu nisa biżżejjed li naffaċċawhom bid-dinjità kollha meħtieġa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun dak li trid int kif issemma qiegħda fl-art, ħobża kuljum għatina llum affrina dubietna bħalma nafru minn ħadd jalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marja bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu, qaddisa Marija Mara tlabajna mit-inbin, issa u fis-sjaw tal-mewt tagħna ammen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu, kif kien bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Isem tal-Missier, tal-Iben tal-Ispirtu Santu ammen. Għal min ikun qed jaħseb minn fejn jkun qed jiġu l-ispirazzjonijiet, ħafna drabi jiġu minn ħsibijiet oħrajn li jkunu għaddejjin u llum il-Knisja qed tiċċelebra festa ta' qaddis li m'iniex ħan nirrepeti li semax ninsi żgur, nitfixklu, imma kienu qegħdin jgħidu li huwa martri u allura niċċelebraw anke l-martri ta' minn hemmhekk ikun ġejjin ta' ħsibijiet. Mela, grazzi ħafna kemm nispjega nerġa' is-sessjoni u nintroduċi n-notar kif qed tarawha Dr. Robert Aquilina illi ħajkun qiegħed magħna jieħu nota tal-istess reġistrazzjoni li nkun qed nieħu jiena biex naraw illi nkunu qegħdin inniżlu l-istess annotamenti min-naħa tagħna. Importanti nfakkar ftit punti prinċipali illi hemm bżonn ninżommu matul ix-xandira li mhux ħadd tkun twila ħafna llum 29 li għandna registrations jiġifieri m'għandniex indumu ħafna aktar mill-meħtieġ. L-ewwel nett importanti li kollha kemm intkom tkunu preparati bordni ta' skejjel li intkom tixtiequ illi fiha tibatu lil-uliedkom, illi tirreġistraw lil-uliedkom. Issa li ħatibdew taraw at one point titla' skermata fuq naħa minnhom ikun hemm l-iskejjel disponibbli bin-numru ta' postijiet disponibbli, fuq in-naħa l-oħra jkun hemm l-ismijiet ta' tfal in ranking order. U malli tagħmlu l-għażla l-arma tal-iskola partikolari titla' ħdej isem it-tifel u min-naħa l-oħra jonqos numru mill-postijiet disponibbli. Allura intkom tkunu qed taġġornaw irwieħkom mal-andament tal-xandira x'postijiet qed ikun qed jifdal. Intkom ikollkom tarawha telet l-iskermata fil-fatt dak li kont qiegħed nispjega. Intkom ikollkom dak l-ordni u jekk int għall-mod tal-kelma l-iktar li xtaqt ħanuża lilha b'eżempju St. Angela Msida u dak il-post wieħed li hemm St. Angela Msida ittieħed taf li titmur fuq l-iskola li jmiss biex kemm jista' jkun nkunu mexxejja. Importanti li tkunu miftehma bejnietkom bħala ġenituri, ġifieri mhuwiex il-waqt issa illi tibdew iċċejt li ħanċempel daqsxejn ir-raġel, ħanċempel lill-mara, ħanċempel lill-partner biex naraw dak ix-xogħol kellu jsir qabel, illum irridu nibqgħu mixjin bil-proċess ser nistennew ammont ta' ħin imma mbagħad wara dak il-ħin ikollna ngħaddu għat-telefonata li jmiss u mbagħad jekk jifdal biss postijiet fl-aħħar illi il-persuna jingħatala ċans illi nerġgħu niġu lura għandha. Jekk ma jkunx qed fadal l-għażla li xtaqet jiddispjaċina iċ-ċans kien ingħata meta kien waqtu u jekk jintilef ikun intilef. Importanti wkoll illi nkunu konxi li dak li qed ngħidu qed jinstema' live minn kulħadd. Grazzi Alla kulħadd ikun qiegħed attent imma anke ċertu esklamazzjonijiet kultant tajjeb illi wieħed ta' ħażda jew hekk ikun konxi li qed jinstema' live qed jisma' kulħadd tajjeb illi nġibu ruħna b'mod rispettuż lejn kulħadd. Anke jekk ikun hemm daqsxejn ta' nuqqas taqbil jew daqsxejn diżappunt, importanti li nesprimuh imma b'mod dinjituż għal kulħadd
L-aħħar ħaġa min-naħa tiegħi qabel ma nibdew fil-fatt, ħudu ħsieb is-settijiet mela. Intkom qed tisimgħuni bħalissa minn fuq xi device, jew minn fuq mobile, jew minn fuq television skont minn fejn qed taraw il-YouTube channel illi minn fuq qed ninxandru. Meta ħanċemplulkom min-naħa tagħna ħaċċempel kollega tiegħi, ħadkun qed kellimkom minn fuq il-mobile tagħkom. Jekk il-mobile mhuwiex l-istess device li minn fuq kontu qegħdin taraw ix-xandira, allura għandek ix-xandira għadha għaddejja, f'dak il-mument immutja il-device liħor li minn fuq kont qed tara ix-xandira. Għax inkella jispiċċa ifixkellilek u jfixkellinna. Ifixkellilek għax hemm ftit żgħira delay, mhux ħafna imma ftit delay biżejjed biex inti spiċċa ma tkunx taf jekk tinkellmek minn fuq it-television jew minn fuq qed tara, jew minn fuq it-telefon. U jfixkellinna x'nibdew nisimgħu ħafna rbumbjar u nifixklu għalhekk nitolobkom malli tirċievu telefonata mill-uffiċċju tagħna importanti li l-mobiles in-numri li tajtuna ikunu f'qagħda li jirċievu telefonati mhux mitfija jew bla battery jew x'imkien bla reception please. F'dak il-mument timjutjaw jew tbaxxu ħafna id-device ieħor u segwuna minn fuq il-mobile li fuq nkunu qegħdin inkellmukom. Hemmhekk tiġu mistoqsija tagħtu l-għażla tagħkom minn hemm it-telefonata tgħaddi fl-istudju tgħaddi fuq dan is-sett li hawn ma' ġenbi tinstemgħu live għax hawn anke Mike qed jippikja minn fuq l-speaker ta' dan id-device tingħata l-għażla dak il-ħin titniżżel u dik li jkun intqal live dak il-waqt hija dik li tkun binding. F'każ li jkun hemm differenza bejn dak li jkun intqal lill-kollega tiegħi u lili nagħmlu verifika, nerġgħu nitkellmu miegħek tiġi konfermata u nifqu hemmhekk. Imbagħad ngħaddu t-telefonata li jmiss. Naħseb illi biżżejjed hekk bħala min-naħa tagħna għalhekk nistgħu ngħaddu għall-ewwel telefonata. Għandna lill-familja ta' José Nicole Aquilina. Hello. Hello, bonġu. Għal-familja ta' José Nicole Aquilina. Qed ngħid sewwa? Iva. L-għażla tagħkom, please. Mela, St. Aloysius Balzan. St. Aloysius Balzan. Grazzi ħafna u l-komplimenta ġurnata tajba. Grazzi, bye. Tajjeb ħafna mela José għal St. Aloysius College. Mela, issa għandna lil xi ħadd tal-Matteo Farrugia. Matteo Farrugia. Nistennew sakemm tgħaddi l-linja, ekku. Hello. Hi. Hello, bonġu sinjura għal Matteo Farrugia, right? Bonġu Iva. L-għażla tagħkom hekk jogħġbok? St. Aloysius. Tajjeb ħafna, grazzi u l-komplimenta ġurnata tajba St. Aloysius għal Matteo. Thank you, bye. Tajjeb wis, issa għandna lil Mattias Inkorvajja. Kif qed taraw bdew issa jiċċaqlqu n-numri u l-armi tal-iskola imorru ħdejn it-tfal. Hello, bonġu. Hi, good morning. Good morning. L-għażla tagħkom għal Mattias, please. Mela, St. Aloysius Balzan. St. Aloysius għal Mattias. Grazzi ħafna, komplimenta ġurnata tajba. Bye, thanks, bye. Tajjeb wis. Issa għandna lill-familja ta' Davide Pisani. Hello. Bonġu sinjura, l-għażla tagħkom għal Davide, please. St. Aloysius. St. Aloysius għal Davide, grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġurnata tajba. Bye, thank you. Bye. Tajjeb wis. Mela, issa għandna l-familja ta' Harry Brownrigg. Nistennew ftit ta' fil-fatt il-familja qabdu għax qed nisma' l-kollega tiegħi sakemm tgħaddi it-telefonata għandna u hekk issa. Hello, bonġu sinjura, l-għażla tagħkom għal Harry, please. St. Aloysius Balzan. St. Aloysius għal Harry. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta tajba. Bye, good day. Bye. Tajjeb wis, issa jmiss il-familja ta' Connor Mikallef.
Nerġukom taraw li tkunu qegħdin moħħkom hemm fil-mobile. Jekk kif illum mhux ħandu ma nċemplulkom sewwa. Qed jidher li s-sinjuri tal-familja ta' Connor mhux qegħdin iwieġbu bħalissa t-telefon. Forsi hemm xi ħadd qiegħed isegwi u jaf li l-familja jista' jiġbed l-attenzjoni. Napprezzaw ħalli kemm jista' jkun jitwieġeb it-telefon u nkun nistgħu nimxu. M'għandniex kuntatt mal-familja Mikallef. Ħanippruvaw fuq il-numru liħor li għandna disponibbli għall-istess familja. U jidher li fl-aħħar sar kuntatt. Dalwaqt se tgħaddi t-telefonata fl-istudju u rnexxinna. Hello, bonġu. Hello, bonġu. Bonġu, lasdakom għal-Connor, please. Hija St. Angela, Rabat. St. Angela, Rabat għal-Connor. Grazzi ħafna u l-komplimenta ġadat tajba. Grazzi. Grazzi. Bye, thank you. Tajjeb wis, nħeġġeġ il-kulħadd ta' nippruvaw kemm jista' jkun nifhem li kulħadd ikollu ħafna impenji imma li t-telefon ikun liberu biex tirċievu t-telefonati tagħna dalgħodu. Mela, il-familja ta' Ben Lampgretz. Hello, bonġu. Hello, bonġu. Bonġu, sinjura, razdakom għal-Ben, please. St. Aloysius, please. St. Aloysius għal-Ben. Tajjeb ħafna, sinjura, grazzi, kumplimenta ġadat tajba. Bye-bye, thank you, good day. Tajjeb, wis, issa jmiss il-familja ta' Cairo Teoma. Nistennew tgħaddi telefonata fl-istudju għax teġa qiegħda fil-fatt is-sinjura. Hello, bonġu. Bonġu. Bonġu, sinjura, razdakom għal-Cairo, please. St. Aloysius Balzan. St. Aloysius Balzan Grazzi. għal-Cairo. Grazzi li l-ek, sinjura, komplenta ġadat tajba u Iva kif qed naraw St. Aloysius fil-fatt għalqet bħala skola teġa għalhekk m'hemmx aktar postijiet disponibbli, issa titu tażlu skola minn dawk l-oħrajn illi fatali kif qed taraw hemm xelta vasta, imma St. Aloysius le. Issa xi ħadd mill-familja ta' Theo Falzon. Theo Falzon. Taraw wara li nkun imlejt il-record sheet tiegħi tgħaddi għand in-notar u notar jiċċekkja l-verifika tiegħu ta'. Bonġu, sinjura. Hello, good morning. Good morning. Your choice for Theo, please. St. Angela Msida, please. St. Angela Msida għal Theo. Grazzi ħafna, sinjura, kompenġat tajba. Thank you. Bye-bye, good Bye. day. Tajjeb, wis. St. Angela Msida Iva, tiġdu l-attenzjoni, fil-fatt St. Angela Msida kien post wieħed kien dak li għamilt l-eżempju fuq u fil-bidu għalhekk St. Angela Msida wkoll issa bdilas tas-sinjura magħluqa m'hemmx aktar postijiet disponibbli. Titu tażlu minn fost il-ħames l-iskejjel għalhekk illi fadal disponibbli. Issa xi ħadd tal-familja ta' Jacques Cini. Nistennew ftit. Ħatgħaddi l-linja tal-waqt. Hello, good morning. Hello, bonjour. Bonġu, sinjura, razdakom għal Jacques, please. No choice. No please. choice għal Jacques. Grazzi ħafna, sinjura, kumpliment Okay, ġed tajba. thank Thank you you. very much. Bye, Okay. good day, bye. Bye. Ok,
kif qed taraw fil-fatt no choice hija waħda mill-options li dak li jkun għandu ovvjament ħadd mhu obbligat dik ittikom il-fakultà wkoll imbagħad li meta tirċievu minnaħa tagħna tkun tistgħu tibqgħu fuq il-waiting list jekk jinqala disponibilità. Issa xi ħadd għall-familja ta' Liam Parnis. Liam Parnis. Hello, bonġu. Hello, bonjour. Bonġu, sinjura, zdakom għal-Liam? Saint Angela Rabat, please. Saint Angela Rabat għal-Liam. Tajjeb, ħafna sinjura, grazzi, u l-komplimenta ġat Grazzi. tajba, bye-bye. Thank Lilek you. ukoll, Bye, bye bye. bye. Tajjeb, wis. U Saint Angela fil-fat fadalla ġiex postijiet. Issa familja ta' Mattias Elias Kakija. Nistennew sakemm tgħaddi l-linja ġewwa l-istudju diġà qiegħda magħna s-sinjura jew s-sinjur. Hello, good morning. Hello, bonjour. Bonġu, lasdakom għal Mattias, please. St. Francis Birkirkara, jek joġbok. St. Francis Birkirkara għal Mattias. Grazzi ħafna u l-komplimenta ġota tajba. Bye-bye, thank you. Lilkom ukoll. Grazzi, bye-bye. Issa l-familja ta' Giuseppe Grixti. Nirringrazzjawkom ta' tal-ħeffa u koll li tkunu preparati biex ittuna tweġiba ta'kom, napprezzaw immens. Kif qed taraw issa l-għażliet. Yes. Hello. Hello, Bonġu, sinjura, għazdakom għal Giuseppe, please. Saint Angela Rabat. Saint Angela Rabat, grazzi sinjura, komplimenti ġat tajba. Grazzi lilek. Bye-bye, Grazzi, thank you. thank you. Okay. Bye-bye. Kif qed taraw issa ma' Saint Angela Rabat fil-fatt post wieħed fadal, Saint Angela Zabbar fadal 8, Saint Francis Birkirkara fadal 2, Teresa Nuzzu Hamrun fadal 9 postijiet disponibbli. Infakkar li Saint Angela għandhom kindergarten, imbagħad minn wara tkun terġgħu tistgħu tieħdu sehem fid-dħul. Is-sena dieħla fil-proġett tkunu tapplikaw, però tkunu ma' l-ewwel grupp ta' nies li jkollkom post fi skola garantit imħabba li tkunu fi skola bla kontinwità. Hello, bonġu sinjura jew sinjur, sorry. Bonjour. Bonġu sinjura mela sewwa. L-għażla tagħkom għal Edim, please. Saint Angela Rabat. Saint Angela Rabat għal Edim. Grazzi ħafna sinjura, komplimenta ġat tajba. Bye-bye, thank you. Bye. U għalhekk Saint Angela Rabat fil-fatt għalqet ukoll inqalqu l-postijiet kollha disponibbli f'Saint Angela Rabat u m'hemmx aktar postijiet disponibbli. Issa għandna tewmin, għandna l-familja ta' Nate u Nick Gallia li tista' tagħżel anywhere minn dawk illi fadal fil-fatt għax kullin kien hemm at least 2 places f'dawk l-iskejjel li għad għandhom postijiet. Sew St. Angela Zabbar, St. Francis Birkirkara jew Teresa Nuzzo Hamrun. Nistennew li s-sinjura jew is-sinjur jagħtu d-deċiżjoni tagħhom u jgħaddu fl-istudju ħalli jgħidu għalina wkoll. Hello. Hello, bonġu sinjura. L-għażla tagħkom, please. Saint Angela Zabbar. St. Angela Zabbar għal Nate u Nick. Sewa? Yes. Tajjeb, ħafna grazzi, komprendġa tajba. Thank you. Bye-bye, thank Bye. you, bye-bye. St. Angela Zabbar, tajjeb, wis. Issa jmissi xi ħadd għal Michele Kutajjar. Michele Kutajjar. Linja. Hello. Hello? Hello, bonġu sinjura. Lazatakom għal Michele, please. Saint Angela Zabbar. St. Angela Zabbar għal Michele. Tajjeb ħafna, grazzi sinjura, komplimenta ġata tajba. Grazzi. Bye-bye, thank you. You too. Bye. Issa xaħat tal-Noa Fenek. Noa Fenek.
Għatfadlina St. Angela Zabbar, St. Francis Birkirkara, Teresa Nuzzo, Hamrun. Kemm nagħtu ċans ħalli s-sinjura tkun fehmet sew l-options li għandha. Ħadd linja fil-fatt. Hello. Hello, bonjour. Bonġu, sinjura, razatakom għal Noa, please. No choice, please. No choice għal Noa. Tajjeb ħafna, sinjura, grazzi ħafna. Thank you. Bye, good day, Bye, bye-bye. bye. Makom ukoll, hey, bye, thank you. Tajjeb, with no choice. Għal Noa, issa jmiss lill-familja ta' Marcus Vella Baldacchino. Nistennew sakemm tgħaddi l-linja għall-familja ta' Marcus. Ekku. Hello, good morning. Hi, good morning. Good morning, St. Francis Kastatakom. Birkirkara, please. St. Francis Birkirkara Marcus. Tajjeb ħafna, sinjura, grazzi u komprensġa tajba. Thank you. Bye-bye, good day, Dilek bye-bye. ukoll. Thank you. St. Francis Birkirkara. Grazzi lilek. Issa jmissna l-familja ta' Leith Abu Rab. Nistennew li tgħaddi t-telefonata ma' l-familja li għad għandhom l-għażla fil-fatt ta' St. Angela Zabbar, St. Francis Birkirkara u Teresa Nuzzo. Jidher li jista' jkun għandna familja mhux neċessarjament nattiva Malti għalhekk forsi sakemm nispjegaw jifhmu sewwa l-affarijiet ukoll mhux familjari daqskemm jista' jkunu familjari nies imwielda f'pajjiżna wkoll u x'hekk. Hello, good morning. Hello, hi, good morning. Good morning. Your choice for late, please. St. Francis Birkirkara. St. Francis Birkirkara. Excellent. Thank you. Have a good day. Thank you very much. Welcome. Bye-bye. Thank you, Thanks. bye. Bye-bye. Bye. St. Francis Birkirkara. Iva u għalqet l-iskola fatt xkien l-aħħar posti li fadlina fil-fatt grazzi dilin. Bekk għalqet St. Francis Birkirkara wkoll issa l-għażliet huma biss bejn żewġ tiskejjel St. Angela Zabbar jew Teresa Nuzzo il-Ħamrun illi imbagħad tkompli Teresa Nuzzo Marsa sewwa. Teresa Nuzzo hija l-istess skola għandhom il-kinder li qiegħda l-Ħamrun u mbagħad tkompli primarja illi qiegħda l-Marsa. Fit-tmiem il-primarja it-tfal li attendu hemmhekk ikunu jistgħu jieħdu sehem jekk japplikaw il-ġenituri tagħhom ukoll fid-dħul għall-iskejjel tal-Knisja bħala parti mill-grupp ta' studenti li huma fi skola ta' bla kontinwità għalhekk ikollhom element ta' garanzija ta' post meta jiġi biex jitlu sekondarja. Hello, bonġu. Bonġu. Bonġu, sinjura. Lasdakom għal Thomas, please. St. Angela Zabbar. St. Angela Zabbar. Grazzi ġa tajba, sinjura. Grazzi. Grazzi, bye-bye, good day. Tajjeb, issa nistennew il-familja ta' Henry Kassar. Nifhem li jista' jkun at this stage mhux kulħadd ikun jifdallu l-iskejjel li jkun jixtieq. Però infakkar jiġifieri li fl-aħħar mill-aħħar fil-każ ta' St. Angela Zabbar qed nitkellmu hawnhekk kindertu jiġifieri għal din is-sena u mbagħad fit-tmiem tagħha ħadkunu qegħdin terġgħu jekk tapplikaw tieħdu sehem biex issibu post it-tifel fi skola oħra u ħadkunu parti minn dawk li għandhom il-garanzija ta' post fi skola ta' Knisja, ġifieri xorta waħda ċertu benefiċċji li jkunu ntrabħu ta'.
Għax nistema ċertu. Daqxej dizappunt fil-ħen is-sinjura jisni ħassejt. Mela, għal-familja ta' Henry. U kif qegħdin semmu hekk, tinsewx illi llum hemm l-iskema tal-free transport anke non-state kollu ta' San Patriġanejt. Hello, sinjura, jew sinjur. Hello, hi, bonġu. Bonġu, sinjura. Lażdakom għal Henry, please. St. Angela Zabbar. St. Angela Zabbar. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenti ġad tajba. Grazzi. Thank you, Grazzi bye-bye. lilkom ukoll. Thank you very much, bye-bye. L-iskema hija miftuħa jekk tagħmlu free transport, free school transport scheme Malta, jitlalkom titlu fuq website tal-gvern li jurikom service providers u l-passi kollha tu tagħmlu biex tkun tistgħu tapplikaw għal uliedkom biex jieħdu sem jipprofitaw rihom anzi mill-trasport minn Malta kollha għall-iskejjel differenti tagħna. Ġifieri veru hemm il-loġistika, hemm it-traffiku u x'naf jiena, però hemm il-vantaġġ li from anywhere around Malta u anke għal għawdex fil-każ imma qed nitkellmu fuq Malta hemm it-trasporti li huwa provdu tal-iskejjel tagħna u b'xejn bl-ħlas għal-ġenituri. Ġifieri hekk qed nitkellmu fuq skonvenjent huwa relattiv ukoll għax hemm soluzzjonijiet għaliha. Mela, il-familja ta' Mattias Ċanċo naħseb dal-waqt diħlin magħna fl-istudju fil-fatt. Hello, bonġu. Hello, bonġu. Bonġu, lastakom għal Mattias, please. Teresa Nuzzo Hamrun. Teresa Nuzzo Hamrun għal Mattias. Tajjeb ħafna, sinjura. Grazzi ġelet tajba. Grazzi lilkom. Thank you, bye-bye, good day, bye. bye. Għanna li Teresa Nuzzo għal Mattias. Issa jmiss lil Adam. Għani għafsem, għankun ġert li ma nejċ atroċitajiet, aħjarek. Aħjar niqafem iktar brispettet niqafem, aħjarek. U jider ukoll li jerġajna f'familja mhux nattiva neċessarjament Malta. Allura forsi hemm bżonn daqsxejn ta' spjega. Aħna qegħdin nisimgħu mill-bot tal-kollega tagħna qed titkellem magħkom fil-fatt. Bekk nkun qed nieħu idea ta' xi jkun ġejja u x'qed iwaqqafna. Irridu napprezzaw ukoll ta' ġifieri li familji li forsi mhux familjari mal-kuntest lokali daqskemm aħna anke l-iskejjel ma jkunux jafuhom kif nafuhom aħna ma jafux il-lokalitajiet, ma jafux id-dinamika, ġifieri ejja napprezzaw li u nissimpatizzaw ma' ħtieġa li forsi jkun hemm bżonn ftit ta' spjegi aktar f'ċertu ċirkustanzi. Hello, good morning. Hello, good morning. Good morning. Your choice for Eden, please. No choice. No choice for Eden. Thank you very much. Have a nice day. Thank you. Thank you. Bye-bye. Thanks. Issa jmiss għal Noah Tate. Nistennew xaħat mill-familja ta' Noah li kellimna. U fil-fatt mixin sewa ta' ġiri kull ma fadlinna u mal-aħħar 6 telefonati jekk alla jrid biex nikkonkludu din is-sessjoni ta' reġistrazzjoni ta' dal-għodu. Hello. Bonjour. Bonġu, sinjura. Lażtakom għal Noah, please. St. Angela Zabbar, please. St. Angela Zabbar għal Noah. Tajjeb ħafna, sinjura. Grazzi u ġedat Thank tajba. you. Good Bye-bye. day, Good bye. day, good day. Tajjeb, wis. Issa jmiss l-familja ta' Jake Gatt. Hekk kif fadlina żewġ postijiet St. Angela Zabbar u 8 postijiet Teresa Nuzzo. Hello.
Hello, bonjour. Bonġu, sinjura, żdakom għal Jake, please. Teresa Nuzzo Hamrun, please. Teresa Nuzzo Hamrun għal Jake. Grazzi ħafna, sinjura, tal-kompetenza Thank you. tajba. Bye bye. Thanks. Bye-bye. Thank you, bye bye. Illum it-tieni darba li ġrat li nħallat l-isem tal-persuna ma l-isem tal-iskola u nibqa' dej nikteb. L-ewwel ġrat li xi ħadd tagħmel no choice u kien jismu Noah jidher li wkoll nikteb ismu. U issa kont nikteb Teresa Gatt li flok Teresa Nuzzo. Issa jmiss il-familja ta' Julian Manjon Briffa. Julian Manjon Briffa. Hello. Hello, bonjour. Hello, bonġu, sinjura, żdakom għal Julian, please. And St. Angela Zabbar, please. Saint Angela Zabbar għal Julian, tajjeb. Ħafna sinjura, grazzi u Thank kompetenza you, tajba. grazzi. Bye, good day. Thank you, bye. Ek fadal fil-fatt post wieħed biss ġewwa St. Angela Zabbar u għad fadlinna 7 postijiet disponibbli Teresa Nuzzo Hamrun illi minnhom jistgħu jażlu 3 familji li fadal li nċemplu. Hello. Hello, bonġu. Lażdakom għal Matteo, please. Yes, St. Angela Zabbar. St. Angela Zabbar għal Matteo. Tajjeb ħafna, grazzi u ġurnata Thank you, tajba. good day. Tantiħor. Thank you. Bye, thank you. Bye, Bye. Tajjeb wis, mela bekk St. Angela Zabbar għalqet ukoll u kull ma fadlinna hija Teresa Nuzzo l-Hamrun illi għad għandha 7 postijiet disponibbli ġifieri l-familja ta' Michael Zammit u ta' Matteo Kassar l-għażla tagħhom jew ħajjetu dik l-iskola jew inkella no choice min-naħa tagħhom. Nistennew illi tgħaddi it-telefonata tal-familja ta' Michael. Kemm qed jiġu kjerifikati ċertu dettalji ta' u ħadd il-linja fil-fatt. Hello, bonġu, sinjura. Hello, bonjour. Bonġu, l-għażla tagħkom għal Michael, please. Teresa Nuzzo Hamrun. Teresa Nuzzo Hamrun għal Michael. Grazzi ħafna, sinjura, komplimenti ġodda tajba. Thank you. Bye. Tajjeb wis u fadlinna biss il-familja ta' Matteo Kassar ħalli nkunu nistgħu nikkonkludu s-sessjoni fil-fatt. Hello. Bonġu, sinjura, statakom għal Matteo, please. Mela, Teresa Nuzzo Hamrun. Teresa Nuzzo Hamrun għal Matteo. Tajjeb ħafna, sinjura, ta' grazzi u l-komplementar tajba. Bye, grazzi. Nilek ukoll, bye. Thank you, bye. Prosit, tajjeb, wis dik għandek. Bis-saħħa ta' dik it-telefonata fil-fatt wasanna fl-eluq ta' reġistrazzjonijiet tal-lum, nirringrazzjakom għax imxejna tajjeb ħafna. Tob zaħi minnom bissa kem badna familja, pero ma narġi rizolta li napprezzaw anka l-kooperazzjoni minna ħatakom. Issa l-pass li jmissu li tirċivu e-mail minna ħatana, tistennewx li tirċivuha bil-fors. Illum fil-ġranet li ġejji sewa ġivmenx għalfejn mill-ewel nerġu do inċemplu xaddi marċivejċ l-e-mail, ħatkunu għedin tirċivuha, serħu raskom. Fil-ġranet li ġejjin tirċivu e-mail illi fija tkunu tridu tikkonfermaw imbagħad dill-għażla li għateġa dik illi tot, imma billi mbagħad tħallsu għal reġistrazzjoni illi tru sistema stess twassalkom għalija u tindikaw jekk tkunux ħatibqgħu wkoll fil-waiting list jew le. Aħna min-naħa tagħna ma fadlilna xejn, nirringrazzja ħafna lin-notar, Dr. Roberta Aquilina, nirringrazzja l-kollegi tiegħi, kien hemm Annalisu Felicjan li kienu qegħdin ħdej telefon minn wara l-kwinti jieħdu ħsieb it-telefonati u jkellmukom, kien hemm ukoll Dillin u Rodrik li kien qed jieħdu ħsieb mill-aspett tekniku. Ma fadali xejn kif nirringrazzjakom u nawguralkom kompetiġata tajba. Tisliet.